ġej tranda fa, għax ma tmux tanda xi mkien ieħor issa, u jekk tistgħu xi ħaġa nbejs għajdi ngħid. Qatt kabbar ukoll. Aj, ma dan it-tul ukoll. Kont kważi rqat. Ċetta. Niskufri għal-estejti la kont qed naħmel għaxallax. Issa t-temmet tiksa. Kif mort għaxxur? Tajjeb, ma sax niċċaqla. Kif inhi bubba tagħna? Ma nafx. Kif ma tafx? Mhux hawn kont il-ġurnata kollha, ma sax issaqsi ftit? Hawn ħadd ma jgħidli xejn. Ara ħammu nara ftit jien. Issa tilħaq mu tal-għadek ġej. Ara kif sar. La sabar, mhux kif qed naraw. Naqqa paċenzja m'għandu miegħi. Tibu tindejqu. Wet jorani kerra. Mixtieq da ġobani jaħra. Tzambit fidi mela subjiet ta' xejn. Bżonk. Jinkwita li jiġrilha xi ħaġa jibqa' qed tispjaċini għal mewt. Missjoni sħabi ta' xogħol. Konna nitqu. Sarari narhom. Rieħda Grazzjella. Dejjem rieħda ninserta. U x'inqatt ma tkun hawn? In-nies ma qatli xejn ġdid. Ma kienx hemm dik tas-soltu hemm il-Gustuża, x'isimha bħalissa? Ġewanna ta' Parsin Sejt. U le fejn sejra f'rasek. Li hemm illum ma tantx inserta, ma tantx iġibli konfidenza u ġibli daqsxejn soddizzjoni, taf? Żgur, għax dik mhix ħelwa daqs ġewwanna kieku ma kontx tiġi law daqshekk malaj. U le fejn sejra f'rasek. Kemm jiena jien. Kemm ma xeba xogħol l-uffiċċju llum. Dej uniku ħadd jistaqsini fuq it-tifla. Kuljum qed jistaqsu sal-klijenti, issa qed jistaqsu wkoll. Jien ma nafx għalfejn jistaqsu. Għalhekk sirt nevitom. Tonhom jieħdu pjaċir jarawk jiftulek il-ferit hekk jarawk bitwejja, jieħdu post. Jiena jkun irid imwaqqafhom imma nibżgħu li jieħdu għalihom. Isma, ta' xi kafe jogħġbok mara. Iswed tajjeb m'hawnx ħalli. Nat minn snin miż-żewġin ma tafx li iswed il-pompu l-kafe. Ġieli ħadtu bil-ħalli. Tmien snin miż-żewġin. Ah, stemm hemm kif gerbeb iż-żmien hekk. Tiftakar, meta konna sifirna l-ewwel darba meta żewġna. Kena morna dak il-kruż, tiftakar il-biliet li rajna. Kieku kellna fiskon ngħidlek naqtu mmur. Issa diffiċli. Ma nafx kemm hu possibbli issa m'għandniex waħedna u flus. Irridu nirbħu l-lotterija jew nirtu xi kemxa. Isma' bil-ħaq. Ommok qed tfadilha xejn ħajja. Mmur dem issek tisti daqs kemm iġiblek rispett. Dak li għandha. Inti lek ma tara? Ili ftit hemm. Ma tantx tersaqlaw. Taf biex qed niftakar? Tiftakar meta konna morna dik il-passeġġata u nbadna fix-xita u morna niskennu f'dik l-orfa mwarba mbagħad dalgħu f'salt. Kif tista' nisiha mal-tempa ta' bħal dik? Tgħix kemm kont bżajt int? Kultant ngħid ma kienx trattament ta' ħadd. Dan tabiba kienet qatli li m'hemmx rispi u ma jien naħseb li għandha x'taqsam. M'għaliex kont daqshekk iddisprata biex noħroġ tqil. Ma toqgħodx taħseb fuq hekk. Kienu għal l-mani ma kienx hemm rispju, assigurana, ċertifikat kien joqosna. Ija, tgħux titbaqbaq u dewden, Dr. Borġ għadlek li minn kien l-avvanzi li għamlet ix-xjenza, għadu ma jafux xi kawża eżatt dik kundizzjoni. Inna falfe qalet hekk Dr. Borġ, forsi taħsibni minn wara l-muntanji li bla kollox. Ma nafx min jaħsbu li huma t-tobba ħanejk hekk sa niftilhom kawża u nfittixhom għad-danni jekk nagħmel. Iva kalma, x'ara għalek f'daqqa waħda. U ma tarax nagħmluhom kawża x'se jibdu b'daqshekk. Ma x'għad jagħmel kawża lit-tobba f'dal pajjiż. Ma tafx kemm jaqbżu għal xulxin, ma tafx għat minnum jiffaċċa xi problema.
Maċa xie ħobbu xulxin, ma għax jibżaw li jekk tintrebaħ kawża kontra wieħed, ma xi darba jkun hemm mislilu. Hekk kellu jiġri għalfejn taqta' qalbek f'taqgħa waħda. U int, min tix tagħmel sew dejjem hawn, dejjem isptar. Mur iltaqa' ftit ma' sħabek, anki jħutek qed tgħid minn magħhom. Toġ tefni. Hija m'inhiex qed tgħid miegħek jaħassra f'jomna. Max kif qed narak. Iżed laqas tħobni m'għadek hekk biex tiġi l-isptar dejjem l-iskużi anke biex murtara lil Grazzjella. Bisforz iseb dejjem seba' min sena biex titlaq. Ma għax qatt minna qed imur għax-xogħol ma jistax ikun noqogħdu tnejn hawn. Imbagħad inkun għajjin meta niġi problemi ta' parking waqt noqgħod naqgħad undur. Hoxha ħadd irid imur id-dar jieħu ssibu. Imma veru, meta niġi ngħaddi daqsxejn tal-ħin hawnhekk inħossni ħa nifqa'. Dan ambjent jaqtar li nifsi. Kif taħseb li nħoss? Iva, ma x'aħt minna jrid imur għax-xogħol. Inkella kif se naġu e kif ħanħalsu d-dejn. Sa toqgħod tajjarni għax inkun hawn, ara jiex tibni nagħmel. Nabbanduna lit-tifla meta l-iżjed l-għandha bżonn, jaqgħu tħoss il-pista tarbija, iżu li kollna tarbija kienet l-idea tiegħi biss. Aħol jam gadi kissa qed niddubita. Fjona, kienet xewqa tiegħi wkoll dan tafu sew. Anke biex tfissidni dejjem bisforz. Hawn min jgħid li meta koppja jgħaddu minn xi sara jersqu iktar lejn xulxin ma naħseb tal-fejn sul-kotba jiġri dan. Ma nafx hekk jgħidni, hekk taf inħobok Fjona. Nħoss nitbedna minn xulxin. Jekk qed jiġri hekk mhux torti għaj. Tort ta' ċirkostanzi, inti dejjem għaw, jien dejjem għaddi. It-tarbija ma nafux kemm serdu ma' u jekk għax tkun tajba. Kultant, naqta' qalbi li qatt neġgħu sibu l-feri kellna bejnietna. Din imbirka tarbija kisridna. Tkissirna x'ridna. Sanka saret tibbissem. Sabiba għalfi jek tibqa sejra f'dan il-progress ikunu nistgħu naħdu għad-dar. Ma naħsibx li għandha preparati biex nagħmlu, kif se nagħmlu, kif se nkampaw. Jekk jiġi xi ħaġa, aħna ma nafux xi ridu nagħmlu. Ġifieri ma tridix tibża li tħalli kemm qajjem bil-lejl? Le, le, x'inhu minnha, Fjona, sempliċiment ma naħsibx li aħna preparati biex naħduha magħha. Sabiba qalti li jkollna lajnuna u ma jħallunix wieħedna fil-bidu. Jien naħseb li għanna għalfejn kunu grati lej għalla għallajnuna kolla li t-insibu. Kellimni Richard. Ħajitna mbidet u kemm għandi timbide għalla bissjaf. L-għanna naraw xulxin, l-għanna naħorġu, l-għanna naraw xi film, jew xi DVD fin kien, jew imorri nieħdu mqar xi pizza, għazan għan nifirbu bxulxin. Suppost, il-wasta ta' tarbija si ġib fed fil-dinja, mux da' għaja kollu. Għanna morru biex jibdejn il-baħar fil-kampanja, għanna nibdu kost biex xej, laqwa li konna kullu fil-imkien. Issa, korru spiċċa. Isu għajetna spiċċa, ma' l-wasla ta' tarbija. U għint li fuqa ma titkellimx, isu xejn aktar ma' jesisti, ġbajt nisma' fuqa, Grazzjella tila u Grazzjella nisla. Ma' nafx kem kon nibqaw u dumu sejri bija l-għajja. Sardana na nos kollu sse. Nara kata. Una rigli investa da Maggio, il cino mi esce da sopra, sbarazzai. Ma che ti vuoi, che malai? Che mocio vuoi, Luca? Lei c'è i pazienti? Oh, già in affreina. Vem ci batto ci fti. Luca, li accarmi tarbi a guarda, ci devo così. Sa la catana, ma tanci ti stai fammela di, da un rigo attenzioni speciali. Oh, ma sai che qua c'è da fare accarmi tarbi a guarda, tu stessi? O metà di sul tavolo, metà di orgiù, alla bestia. Ah, detti così, vado che tarbi a ci siamo fatti. Grazie, Ella. Iva, metà un po' il Luke li tarbi oħra x'mu.
Müddet hiç kek.